Min rit dach til mant tier, eine hiala flores li, bdiklim haba litibia, litie plora letter so. O regina il mant tier, una deiem deiem so. Sommo silenzio. Un complimento a lui. Se ne è decreta venita in Maria, al bisogno tal gnisia f paese, al din Malta nana, din Malta li il Madonna, e tirfes, o anche fu il gzira ta audes, il Madonna ucol e tider, fisciocchia. L-wenet Marija nirringrazzjawk ta' dawn iż-żjarat li inti qed tagħmel fostna. Inti tgħidilna li qed jibgħatek ibnek Ġesù għall-konverżjoni u għall-paċi fid-dinja. Għalhekk ma najjew qatt Marija u nsejħulek. Sliema lik Marija, bigrazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġessu. Addisa Marija Ommalla, klopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġessu. Addisa Marija Ommalla, klopalina mtimbin. Issa fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Addisa Marija Ommalla, klopalina mtimbin. Issa fissija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier, gloria lill-Ibn. U gloria dell'Spirito Santo. Ashina hirrit in hobbok, kifat mahabbek hat, u albi ma albek norbot, bishmaim fir duat. Għada kif ġejt l-Eukaristija. Insalmu Trinità Qaddisa, Gloria għall-Imsir, l-Leben, u l-Spirtu għall-Imsir, l-Leben, u l-Spirtu Santu. Kif kien jabidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem, ta' dejjem, amen. Tala dal-Nis, għada kif ġejt l-Eukaristija, L-Anġlu għet jistaqsina biex jekk kienu xaħat li ra l-Eukaristija ġeja fidejn Angelik jgħidilna. Angel ħajju l-Eukaristija u jitqabbem biha. Imma qabel ħajja sama biex anke juri li mhix tal-qas li jitqabbem.
minn mitqarbina tax-xoq. Ġesu, kemm nixtieq nirċevik f'dal-mument, imma jekk issa ma nistax, imma nixtieq nirċevik spiritwalment fil-qalb tiegħi. Ejja u lej Ġesu. Ejja Emmanuel. Sem tal-Messir, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Ejjew l-aħwa flimkien bħala familja waħda ninaqdu taħt dan il-mand eknobli, il-mand ta' Marija. Hawn Marija fostna hawn Omm Alla fostna. Inselmulek u Virgin imbirka. Ninaqdu f'dar Rosario, ħan nimmeditaw flimkien il-misteri ta' tbatija, kulħadd jagħmel l-intenzjonijiet personali tiegħu, u nitolbu kemm għall-gżira tagħna Malta, kemm għall-gżira ta' Għawdex, fejn il-Madonna oġobha tagħżel li tidher. Ġejt quddiemek nitlob. Qalbi kollha tama fik f'dan il-jum tant sabiħ imħabti rrid nagħtik.